Bit-tema Tales End mart il-Prim Ministru Sinjura Michelle Muscat se twettaq l-akbar sfida ta' 14 kilometru ta' mal-kosta fit-tramuntana tal-pajjiż. Is-Sinjura Muscat se tisfida l-kurrenti fit-13 ta' Lulju f'baħar miftuħ fin-naħa ta' fuq ta' Malta. Tales End hija d-demp tal-ħuta, Malti hija forma ta' ħuta bid-demp u allura aħna se nkunu qegħdin nomu 14 kilometru mad-dawra tad-demp minn fejn jibdew jispiċċa d-demp, ovvjament hemm żewġ naħat, jiddependi ħafna mill-korrenti u mir-riħ tal-ġurnata. Aħna kull ma li s'issa milna 5 snin dejjem inserta forsa 6-7, allura dejjem naħsbu fil-ħażin u nisperaw li din id-darba xorta jirnexxielna u nagħmlu wkoll dan ir-rekord. Din hija l-5 darba li s-Sinjura Muscat se tkun qed tagħmel din l-inizjattiva bl-aħħar waħda tkun dik mill-qawra tal-Għadira. Il-coach tas-Sinjura Muscat Anna Kallejja deskrivit lil Michelle Muscat bħala persuna eżemplari u tieħu din l-isfida b'serjetà kbira, tant li titħarreġ kważi kull jum għaliha. Ovvjament aħna tiġa nżilna fil-baħar għamlet l-14 il-kilometru kienet b'saħħitha ħafna, ma kellha l-ebda problemi, però issa kollox jiddependi fuq il-kurrenti, fuq ir-riħ u ovvjament jekk ikun hemm xi warning kif qaleti irridu nbidlu d-data ma tistax tirriskja. Jiena personali bħala coach tagħha ninsab kuntenta ħafna bil-progress li għamlet f'dawn il-5 snin. Sena wara l-oħra Michelle Muscat daħlet għal din l-isfida biex inġabru flus għal Fondazzjoni Marigold li tgħin bosta qdiet f'pajjiżna fosthom l-Special Olympics. Il-fondazzjoni se tkun tista' tkompli tqajjem aktar kuxjenza dwar il-kanċer tas-sider, is-saħħa mentali u l-awtiżmu. L-ħames huma tiegħi personali li nista' ngħid li ġabit li wkoll rispett lejn l-atleti kollha, speċjalment ta' Special Olympics, waħda mill-NGOs li aħna ngħinu b'mod konsiderevoli sabiex jirnexxu u din is-sena nistgħu ngħidu li they made us proud li kull 1 cent li investejna f'dawn it-tfal literalment rajna r-riżultati tiegħu u allura issa wasal iż-żmien li aħna wkoll nibqgħu naħdmu ħalli dak li bnejna jibqa' għaddej mhux biss fil-xhur li ġejjin imma fis-snin ukoll il-futuri. Għaldaqstant l-appell huwa li fil-waqt li Michelle Muscat tkun qiegħda tgħum f'baħar miftuħ, il-poplu Malti jagħti donazzjoni żgħira biex il-fondazzjoni tkompli b'ħidmietha. Intant fit-tmiem l-awma ser issir l-attività The Golden Wide Beach Party fil-lukanda Radisson Golden Sands bil-għan li jkomplu jinġabru aktar fondi b'din il-fondazzjoni. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.